Fil-jum tal-ġurament tal-ħatra tal-kap tal-Oppożizzjoni, il-professur Andrew Azzopardi tkellem fit-tul dwar il-bidla li qed tiġib Alex Borch f'dawn l-ewwel jiem kemm ilu fit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Dan wara li f'post fuq il-medja soċjali kien iddikjara li Alex Borch għall-Partit Laburista huwa teddida. Waqt il-programm Perspettivi, Andrew Azzopardi stqar li huwa interessat ħafna sabiex jara l-aġenda u n-narrattiva tiegħu, il-proċess ta' reshuffling u kif il-Partit Nazzjonalista se jinfetaħ iktar. Huwa saħaq dwar l-importanza li Adrian Dalija u Alex Borch jaħdmu flimkien għal għan wieħed. Jien naħseb li l-Partit Laburista naħseb li strateġikament they were caught off guard. Naħseb jien ma nafx ġifieri, naturalment għax huma jkunu qed jagħmlu l-istrateġija tagħhom. Alex Borch huwa a new element ġdid, element kompletament ġdid fix-xenarju politiku, tela b'ħafna voti mal-ewwel darba li ħareġ, ġifieri element ġdid minn Għawdex u allura iċ-challenge li kellu kienet ukoll waħda pjuttost kbira x'ovvjament jew minn xejn. Però li jien naħseb huwa li il-Partit Laburista m'għandux munizzjon fuq Alex. Il-professur Azzopardi spjega li Alex Borch daħal għal din l-isfida li hija kruċjali għal futur tal-pajjiż. U fakkar kif il-kap tal-Partit Nazzjonalista qed jiffoka fuq il-kelma unità, element li kapaċi jrebbaħ lill-Partit Nazzjonalista. Fl-istess ċandira l-opinjonista Austin Sammut ikkummenta fuq kif l-elezzjoni ta' Alex Borch bħala kap ġdid waslet propju għal kapitlu ġdid għal Partit Nazzjonalista. Sostna kif issa il-partit għandu kap żagħżugħ b'enerġija u entużjażmu u jaraħ bħala persuna determinata u bidejat friski. Dawk huma n-nies li jridu jiġu konvinti, it-tesserati diġà jafu xi jridu u parti l-kbira tagħhom dawk huma żgħażagħ. Meta għandek bħalissa jekk mhix nistgħu żball xi għandu jkun 10,000 jew 20,000 minn għalija 10,000 żgħażagħ bejn 16 u 18-il sena li se jivvotaw għall-ewwel darba u qed iħarsu lejn kap żagħżugħ, lejn kap li forsi jistgħu jirrelataw miegħu iżjed. That is the game changer. L-editur eżekuttiv tal-Malta Today, Kurt Sanson, irrefera għad-dikjarazzjoni li kien għamel Tonio Borch f'din l-istess xandira meta qal li Alex Borch huwa kalamita tan-nies. Deskrivih bħala kalamita tan-nies. U naħseb dik hija deskrizzjoni tajba ħafna għaliex u forsi l-ewwel bidla li ġab kważi naħseb l-qasija intenzjonali għax huwa kif inhu maġun li inti tieqaf tisimgħu. Kurt Sanson stqar li bosta persuni raw l-intervista li kellu il-kap il-ġdid tal-Partit Nazzjonalista fil-programm Extra fuq TVM u ħafna ddikjaraw kif Alex Borch qed joġobhom bil-mod kif qed jitkellem. B'Sanson jgħid li din il-kwalità m'għandix tkun biss tal-kap tal-partit, iżda għandha tkun tal-Partit Nazzjonalista kollu.